nixtieqek bdi l-qudiesa domestika, qudiesa tad-dar, nixtieqek tħares lejn in-nies ta' madwarek li qegħdin ħdejk bħalissa. Forsi l-mara, ir-raġel, it-tfal, in-nannu, n-nanna, ma nafx. Dawk in-nies li qegħdin ħdejk, it-tfal, it-tzijiet, il-qraba. Forsi wasaltu biex tiklu. Nixtieqek tħares lejhom, tħares f'għajnejhom. Saqsihom. Anzi saqsi lilek innifsek l-ewwel. Jien minn dawn in-nies kollha li hawn madwari, għal min lest li nagħti ħajti. Għal min lest li mmut. It-tim mistoqsija nixtieqek tagħmel hi minn dawk ta' madwarek min huma lesti li jmutu għalik. Ġesu fil-Vanġelu tal-lum jgħid u jiena minħabba fihom nagħti ħajti. Kien hemm xi ħadd għatlu ma tista' tgħidli inti għaliex inti kuntent fi żwieġ jew f'din relazzjoni li għandek. X'inqosni iżjed jien? Idħol id-dar insib li kell lest, id-dar nadifa, il-ħwejjeġ f'posthom. X'inqosni iżjed? Għandi ma' min ngħajjad, inkella noqgħod waħdi m'għandi ħadd ma' min jitkellem. X'inqosni iżjed? Sorry tam. Sorry. Immiet għandi bżonn seftura id-dar mhux mara. Għax jekk inti tħares lejn il-mara tiegħek jew lejn ir-raġel tiegħek dak li jġiblek il-flus li mingħajru ma tistax tgħix u qed tgħix minħabba l-finanzi tiegħu, dik mhix imħabba. Mhijiex imħabba. Xi ħaġa oħra. Relazzjoni bejn skjaf u l-imgħallem tiegħu. Bejn għaddej, seftur u dak li qed jikmandah. Aħsilli, għamilli, xtajjart li dejjem l-istess. Dik mhux relazzjoni ta' mħabba. Imma l-iktar li jolqotni fil-Vanġelu tal-lum propju dal-kliem li jgħid Ġesu hekk. Missier, ħarishom f'ismek li jiena ħadd ħsiebhom biex huma jkollhom fihom il-ferħ sħiħ tiegħi. Tħarishom mill-ħażin. Għaddishom permezz tal-verità. Ma l-aqwa meta qal u jien minħabba fihom nagħti ħajti. Nagħti ħajti. Din kienet l-imħabba vera ta' Ġesu. Li taħħajtu għalik, taħħajtu għall-familja tiegħek, għal kull wieħed u waħda minnha. Minkejja li aħna midin bih u li nibqgħu niżbaljaw, li ma napprezzawx biżżejjed l-imħabba tiegħu għalina. Inti meta titlob, għal min titlob? X'titlob? Biex takkwista xi ħaġa? Isek mort għand Father Christmas u tgħidlu ħareġ Father Christmas. Għandi bżonn hekk, għandi bżonn hekk, għandi bżonn ninfiq, għandi bżonn. Mhux tajb. Mhux tajb. It-talb veru huwa meta jiena tant għandi fiduċja fil-mħabba t'Alla li jien konvint li Alla jtini dak li hu l-aħjar għalija. Imma meta nitolbu, mhux nitolbu biex itini dak li nitlob, imma biex jien stess inkun konxju, nkun aware mill-bżonnijiet tiegħi u nħallihom fil-qalb ta' Ġesu. Inħallihom fil-qalb ta' Ġesu. U Ġesu meta jrid jagħtik dak li l-aħjar għalik. Ma jfissirx dak li hu l-aħjar li qed taħseb, ma l-aħjar għalik. Kristu ma jitlobx illi id-disċipli tiegħu
ikunu ħielsa mill-biża' mir-rabja ma talabx hekk. Imma li jkunu sodi li fil-biża' fir-rabja li normali li jiġu u tagħmel x'tagħmel xorta ħajjiġu tibqa' tħobb, tibqa' seren, tibqa' b'saħħtek. Ħaġa oħra li għadt fil-Vanġelu tal-lum hija dik it-talba għall-unità. Għall-unità. Mulej missier li jkunu l-koll ħaġa waħda. Li jkunu l-koll ħaġa waħda. Li jintu l-membri li hemm miegħek waqt il-qudiesa tkunu ħaġa waħda. Il-brat kellimna dwar l-intimità. L-intimità. Li tkunu ħaġa waħda. Anzi, l-ikbar skandlu li hemm fil-Knisja, speċjalment aħna l-insara, li din ix-xewqa ta' Ġesu li jkunu l-koll ħaġa waħda għadha l-bogħod ħafna. Disgrazzjatament meta nitkellmu dwar ekumeniżmu, xi wħud minna jaħsbu li b'ekumeniżmu nifhmu illi r-reliġjonijiet kollha jispiċċaw u jsiru kulħadd Kattoliku. Kulħadd isegwi l-Papa. Dak mhux ekumeniżmu. Dak mhux ekumeniżmu. Ekumeniżmu huwa li nirrispetta l-għażliet reliġjużi, it-tradizzjonijiet ta' fidi ta' ħadd ieħor. Mill-Buddiżmu, mill-Iżlam, minn Alla, minn Jahwe, minn Elohim, mill-Buddha. Dan huma toroq li kollha jwasslu għand Alla. U l-Bibja kwotata il-Konċil Vatikan it-tieni jikkwota l-Bibja li jgħid li dawn huma toroq li jwasslu għand Alla. Ġesu jrid li kulħadd isalva. L-ħares, ngħidu kif inhi, l-ħares ta' veru l-ħares. L-ħares il-Kattoliċi biss imorru l-ġenna xi dwejja. L-ħares il-Maltin biss imorru l-ġenna xi dwejja. Il-persentaġġ ta' Kattoliċi fid-dinja huwa veru żgħir. Ġesu minn Alla sar bniedem biex isalva lil kulħadd. U jsalva biss dal-persentaġġ ta' nies, ma tarax. Ma tarax. Jiena nemmen li kull min għandu rida tajba fit-twemmin tiegħu jisalva. Għax Ġesu biex jisalva lil kulħadd. L-unità. Illum qabel ma ġejt hawnhekk kont qed nitkellem ma' wieħed ħabib tiegħi mix-Xajra u kont qed ngħidlu ftit id-tbatijiet li ngħaddi minnhom meta nixtieq nara din l-unità fil-parroċċa fil-komunità tagħna. Dik id-diżunità li ssib nies f'kull parroċċa ssibhom daw li għandhom il-sina u mistra mimli velenu. Flok mulejja minn istrument tal-għaqda, tal-paċi, huma strument biex jifirdu. Wieħed kontra l-ieħor. Igorru, jeqirdu u jagħmlu ħsara. Minkom jaqra Desiderata talba veru sabiħa, vers minnhom jgħid nies bħal dawn żommhom il-bogħod. Nies bħal dawn żommhom il-bogħod. Because they are vexatious to the spirit. Jeqirduk, żomm il-bogħod minnhom. U min jgħid miegħek kontra ħadd ieħor nista' niżgurak li minn wara darek jagħmel l-istess kontra tiegħek. Dal-Papa għamel ġlieda kbira. Kull darba li kien ikellem in-nies tal-Kurja Rumana, xi dawn l-aqwa kardinali, sfijiet, monsinjuri,
l-alta soċjetà fil-Knisja Kattolika. U dan il-Papa joboduh uħut minnhom. U jqisuh bħala Papa Erezjarka, mhux Kattoliku. Għax kważi kull sena jgħidilhom din. Il-mod kif titkellmu fuq xulxin u l-mod kif titkellmu minn wara dar xulxin ma jagħmilx unur għall-Vanġelu. Ma jagħmilx unur għall-Knisja Kattolika. Mela kemm il-darba jiena l-ewwel wieħed attakkajt nies minn wara darhom. Flok apprezzajthom, flok ipprovajt nifhem għaliex dik il-persuna qed tiġibru hekk. Qed ngħid kontrihom. Forsi meta narahom noqgħod nitqilhom, naħdilhom b'idejhom, nurihom li nħobbhom, ngħidilhom kliem ħelu, bil-qas jitilqu. Ma niftaħx il-kanuni kontra tagħhom. Kontra n-nies li ngħid li nħobb. Kontra n-nies li jiena fals qudiemhom għax nagħtik l-impressjoni li nħobbok mentri fil-fatt ma nħobbok xejn. Nagħti l-impressjoni li jiena naċċettak kif int bla ebda kondizzjoni mentri fil-fatt inwarbek. U l-ewwel inwarbek minn qalbi. Anti jekk kliemi juri l-kontrarju, anzi, iktar ma juri l-kontrarju iktar nuri l-ipokrisija tiegħi. Nies jieklu n-nies. Nies jieklu n-nies. Xaħat għalli, the more I meet people, the more I love my dog. Iktar ma niltaqa' ma' nies, iktar insir inħobb lill-kelb tiegħi. Din l-unità mhix faċli. Hija rigal ta' Alla. Rridu nitolbuh. Hekk nawguralkom li verament din il-qudiesa ma nkomplux b'dan l-iskandlu li r-reliġjonijiet jiġġieldu kontra reliġjonijiet oħra, knisja kontra knisja, knisja li tiskomunika knisja oħra, knisja li tiskomunika lill-oħra li skomunikata, li naħsbu li dil-knisja biss għandha l-verità. Jalla li bħalma qal il-Konċilju Vatikan it-Tieni, waħda mir-raġunijiet għaliex ċerti nies iżommu l-bogħod mill-Knisja. Jitilqu mill-Knisja. Ma jridux jafu bil-Knisja. Għax meta jiltaqgħu ma' nies tal-Knisja jaraw wara naqra jien x'ħallejt biex insib hekk, biex insib dak jgħid kontra l-ieħor u l-oħra tgħid kontra l-oħra. L-aħjar nibqa' barra mill-Knisja. U nista' nagħmel adorazzjonijiet u ngħid rużarji u nagħmel purċissjonijiet nkun ta' skandlu. Ta' skandlu għax il-sini ikun mimli velenu. Li jkunu l-koll ħaġa waħda. Llum din nixtieq nitlob lil-Ġesu. Lil-Ġesu tini s-saħħa biex jien inkun strument tal-paċi tiegħek. Li nkun strument tal-għaqda tiegħek. Speċjalment nibda min-nies li qegħdin ħdejja. Kif ħa niekol magħhom, kif ħa naqsam l-ikel magħhom, kif insaqsihom għandhom bżonn xi ħaġa, kif rok noqgħod bil-qiegħda mmur naħsel il-plattijien. Dik il-imħabba. Dik tfisser jiena lest li nħobbok u nagħti ħajti għalik.
nagħmlu t-talbiet tagħna l-fidili ta' dawk li nemmnu li għandna l-fidi. L-ewwel nett nixtieq nitlob lil dawk il-Furjaniżi li kitbuli u li ferħuli illi il-Furjana rebħu kitib li xi ħadd qal da mhux 25 darba, 26 darba rebħu il-lig, anzi ħankun iktar sinċir. Irbaħna l-lig, il-championship tal-futbol. Xin ringrazzja l-kappellan tal-Furjana, l-Arċipret, illi mar bil-bandiera bajda u ħadra tal-Furjana illi jaqsam il-ferħ mal-parruċċjani tiegħu stess. U żamm id-distanza meħtieġa. Jella da championship tal-Furjana ikun hemm iżjed għaqda fost il-Furjaniżi stess. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej nixtieq nitlob ukoll għal sħabna tal-belt illi napprezzawhom bħala ħutna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej nixtieq nitlob għal dawk illi qegħdin fl-isptar, speċjalment St. Vincent de Paul. Nixtieq nitlob għal papa ta' Anne-Marie illi ma tantx jinsab tajjeb. Nixtieq nitlob ukoll għal Ernest illi wkoll qed ibati. Nixtieq nitlob għall-familji tagħhom biex jafu li hemm nies li jimpurtom minnhom u li mhumiex weħedhom. Nixtieq nitlob għal dawk li huma weħedhom id-dar u li jsegwu dil-quddiesa kuljum li jgħadduha lil ħadd ieħor kuljum. Grazzi. Kellimu lej tħossni li hawn nies li jimpurtom minnek billi jieħdu sehem regolari dil-quddiesa. Fis-silenzju jew nitolbu għal xi bżonn personali tagħna. Bi Kristus Sidna. Amen.